Il-Kummissarju għat-Tfal Antoinette Vassallo u l-Professur fid-Dipartiment tal-Istudji tat-Tfal u l-Familja fl-Università Angela Abela laqgħu it-tnedija tal-konsultazzjoni dwar l-użu tal-midja soċjali fost it-tfal. Il-Kummissarju Vassallo qalet li din se tindirizza sitwazzjoni reali ħafna. Il-midja soċjali hija parti integrali llum fil-ħajja ta' kulħadd, speċjalment tat-tfal tagħna. U nemmen li għandu jkun hemm regolazzjoni għaliex jiena personalment meta mmur inżur l-iskejjel ninduna li tfal ta' età żgħira anke ta' 10 snin qegħdin jidħlu fis-social media. Huwa importanti li jkun hemm din ir-regolazzjoni. Fakret fil-ħsara li jista' jagħmel l-użu tal-midja soċjali fost it-tfal. Jekk inti tużata ċertu età żgħira, qed jirriżulta li jista' jagħmel mental effect u jista' jkun ta' stress fuq it-tfal. Huwa importanti li aħna nurruhom eżatti kif huma għandhom jużawh għax qed jirriżulta li hemm ħafna stress ta' età żgħira. Ma' TVM News il-Professur Abela li hija wkoll id-deputat ċer tal-Positive Parenting Malta wkoll qalet li tħares lejn ir-regolamentazzjoni tal-midja soċjali għat-tfal bħala xi ħaġa pożittiva. Hija reazzjoni pożittiva, naħseb illi bħal pajjiżi oħrajn aħna wkoll irridu nkunu pronti biex nieħdu inizjattivi li jipproteġu it-tfal u l-familji tagħna. Mistoqsija dwar l-irwol tal-ġenituri għandux ikun ta' dialogu jew ta' qassa, l-Professur Abela qalet li l-irwol tal-ġenitur għandu jkun ta' għarfien. Kull ritratt li jtellaw ta' tfal ħajibqa' hemm għal dejjem kemm huma konxi minn dawn l-affarijiet, kemm huma konxi mill-fatt illi meta huma ikunu qegħdin ħin kollu fuq il-medja x'effett qed ikollha fuq it-tfal, kemm huma konxi mill-fatt illi ma tistax tuża it-teknoloġija bħala babysitter illi pereżempju nafu illi tagħmel ħsara fil-moħħ u li l-ewwel sentej it-tfal m'għandhomx ikollhom dawn l-aġġeġġi fil-gadgets f'idejhom biex naljenaw. Il-Professur Angela Abela temmet tajt li mingħajr dan l-għarfien il-ġenituri ma jkunux jistgħu ħarsu lilhom infushom u lil uliedhom. Qalet li l-edukazzjoni trid tiġi mill-komunità, l-iskola u anke mill-mezzi tax-xandir.